Carvella Foundation tipprovdi appoġġ edukattiv u psikoloġiku lil tfal li jkunu jgħixu f'familji milquta minn mard serju. Din is-sena ħanaħdmu fi sħab mal-Media for Development Foundation fej permezz ta' tagħlim fuq midjun differenti bħalma huma puppets, filming u fotografija. It-tfal mhux biss jitgħallmu ħiliet ġodda bħal storytelling u post-production imma jagħtu l-ħajja l-kreattività tagħhom. Aħna nemmnu li dal-proġett mhux biss ħajjin it-tfal ikunu iktar kreattivi u kapaċi jaħdmu f'tim, imma fuq kollox jgħinhom jikbru fl-iżvilupp personali tagħhom. Din is-sena il-Fondazzjoni St. John Antide għandha proġett li fih ħajkun hemm żewġ programmi ta' art therapy. L-art therapy ħajsir ma' ommijiet li huma mċaħda milli jkollhom relazzjonijiet ma' tfal tagħhom u grupp ieħor ħajsir ma' ommijiet li għandhom it-tfal fil-kura tagħhom imma li għandhom bżonn li relazzjoni tagħhom tkun iktar soda. Dawn l-ommijiet huma kollha vittmi ta' vjolenza domestika li qed jippruvaw jibnu ħajjithom mill-ġdid u li jkollhom relazzjonijiet iktar tajbin mat-tfal tagħhom. Radio Valo Malta huwa grupp fih dan l-Assoċjazzjoni Down Syndrome fejn persuni b'nuqqas intellettwali għandhom il-possibilità li jesprimu ruhom. Dawn jaħdmu flimkien biex jipproduċu video clips b'informazzjoni bil-Malti u bl-Ingliż u fl-aħħar jitellgħuhom fuq midja soċjali. Dan il-proġett jgħinhom fl-esperjenzi kulturali u anke jemmnu aktar fl-abilitajiet tagħhom. 1, 2, 3. Opening Doors hija organizzazzjoni volontarja li twassal taħriġ fil-mużika, drama u sfin lil nies b'diżabilità intellettwali. Dawn il-fondi li nġabru mill-Premju Tal-President tal-Kreattività ħajwasslu taħriġ fil-mużika minn 2018 sa 2020. Il-proġett tagħna huwa Hope in the Journey of Recovery li se jsir ġewwa l-Isptar Mount Carmel matul din is-sena flimkien mal-kollega tiegħi Mary Rose Meli u ma' Matthew Kassar li huwa artist bbażat l-Italja se nkunu qegħdin naffru l-opportunità lil persuni li jużaw is-servizzi tagħna bħala inpatients biex permezz tal-arti jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom kif ukoll nintroduċuhom anke għall-arti bħala passatemp. Passatemp li huwa san li anke jistgħu isegwu ħanka meta joħorġu minn hawnhekk. Darkena Saħtek huwa ċentru fejn tingħata kura holistika minn tim multidisciplinarju lil pazjenti li jkunu qegħdin isofru minn eating disorders u obeżità. Xi ħaġa interessanti li se toħroġ minn dan il-proġett huma l-attivitajiet li se jsiru biex tiġi imwassla informazzjoni tat-terapija li qiegħda ssir. Waħda mill-attivitajiet hija seminar li se jsir flimkien mal-professjonisti li jaħdmu ġo dan iċ-ċentru u professjonisti oħra minn pajjiżi li jaħdmu f'ċentri simili barra minn Malta. Id-dramaterapija hija forma ta' terapija psikoloġika li tgħin lill-pazjent permezz tal-kreattività u attivitajiet ta' drama bħal stejjer, moviment. Dawn jgħinu l-pazjenti biex jikbru iktar fil-konfidenza tagħhom, biex jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom, jikbru fl-arfin tagħhom infushom u anke jiżviluppaw spontanjetà. Jiena Sara flimkien mat-tim ġewwa l-Esplora se jkunu qed naħdmu mal-Fondazzjoni Kreattività, mal-Aġenzija Żgħażagħ, l-Addictive Aging Unit u ma' Nannit Malta biex nagħmlu dan il-proġett li jsejjaħ Grandma Got Steam. F'dan il-proġett se nkunu qed naħdmu ma' grupp ta' nanniet li se jaqsmu l-esperjenza tagħhom li għandhom x'jaqsmu ma' STEAM li jinvolvi x-xjenza, t-teknoloġija, l-enġinerija, l-arti u l-matematika. Se jkunu qed jaqsmu dawn l-esperjenzi ma' żgħażagħ u flimkien waqt il-proġett se nkun qed naħdmu ma' bosta artisti li se jgħinu ż-żgħażagħ jtejbu l-kreattività tagħhom u jżidu l-kapaċitajiet tagħhom artistiċi u ħaniċċelebraw ukoll il-kisbiet li għandhom in-nanniet li għandu x'jaqsam ma' STEAM. Our Island 2, Personal Accounts of Refugees in Malta, will invite displaced people to write their experiences, to share their stories, to collect their memories since the journey started and the full extent of what happened those days. These memories will be encapsulated in a story, in a poem written by them. Our aim is to collect the materials and share these accounts in order for the public to appreciate them, learn from them, and assess the impact of Maltese society on arriving migrants. These personal accounts will help Maltese societies to deal with the great power of collecting memories.
whilst also helping the storyteller heal trauma through the unspoken word. To encourage art as a means of storytelling, collecting memories, and an effective tool for integration and social justice education. Il-proġett jikkonsisti f'żewġ fażijiet illi se jitqasmu fuq span ta' 11-il xahar. L-ewwel fażi tal-proġett se ssir lejn Jannar u l-bidu ta' Frar li tikkonsisti f'exhibition ta' arti kontemporanja fejn stedinna 6 artisti kontemporanji lokali b'esperjenza internazzjonali li se jkunu qed jesebixxu x-xogħol tagħhom fil-kulleġġ u dan ħajġi trasformat bażikament fi spazju f'gallerija ta' arti kontemporanja. It-tieni fażi tal-proġett li ħassir lejn Novembru tikkonsisti f'exhibition tal-arti ta' artisti żgħażagħ emerġenti. Jiġifieri l-ewwel parti hija tal-artisti stabiliti, it-tieni parti hija exhibition ta' artisti emerġenti illi il-kulleġġ, il-Junior College se joħroġ kol jistgħu japplikaw żgħażagħ minn madwar Malta kollha, ovvjament wara proċess ta' selezzjoni u mbagħad inkunu nistgħu ntellaw esibizzjoni bix-xogħlijiet tagħhom. Gian Francesca Bella, Junior College, żgur mhux forsi m'għandu bżonn ta' ebda introduzzjoni magħna l-koll. Ilna dolna ħafna snin nofru ħafna servizzi u attivitajiet liż-żgħażagħ tagħna u waħda minn dawn l-attivitajiet jisimha appuntu ħolqa. Ħolqa ħadet l-isem mill-katina għaliex flimkien niffurmaw katina aktar b'saħħitha meta ħolqa ma' ħolqa nintrabtu flimkien. Oh wait, I see myself. Mhix festival ta' teatru professjonali, anzi l-iskop tiegħu huwa li jraw in-namra u l-imħabba għat-teatru. I know you're not much into art. I like theater. No, I mean art. Theater is art. Il-teatru jagħti ħafna saħħa lil dawn iż-żgħażagħ, saħħa fejn jidħol il-stima. U fosthom nistiednu ħafna studenti oħrajn minn skejjel tampar Junior College mill-Ewropa. U flimkien nagħmlu ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet u performances. Il-proġett semmejnieh Another Brick in the Wall, Building Hope and Strengthening Diversity. Ħloqna din l-idea li naqbdu grupp ta' dawn l-istudenti barranin biex jaħdmu flimkien mal-istudenti tal-arti. Dan il-Premju tal-President kien propju okkażjoni li stajna nipproponu proġett artistiku fejn l-istudenti se jispiraw ruħhom minn esperjenzi u jipproduċu disinni biex isir mural kbir tal-ġebla Maltija fil-kampus tas-Sixth Form ta' Għawdex. Esperjenza li tgħinhom jagħtu importanza lil valuri bħal ugwaljanza, tolleranza, kif ukoll jibdew japprezzaw il-fatt li d-diversità hija sabiħa.